Il-President ta' Malta, Mary Louise Colejro Preca, bdiet żjara fi sptarijiet f'Londra fejn pazjenti Maltin imorru għal-kura. B'kollox se żżur 7 sptarijiet u 3 residenzi li fihom joqogħdu pazjenti u rabathom. Ma' Television Malta l-President Colejro Preca stqarret li l-ispiża tal-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund kull sena qed tkompli tiżdied. Talbiet żdiedu ħafna. L-ispiża l-kimoterapija speċjalizzata dis-sena telet diġà kważi 800,000 euro fix-xahar. L-ispiża għal biex nissapportjaw pazjenti barra minn Malta dawn it-tip ta' sptarijiet qed tqarreb issa l-miljun. Din is-sena hija proġettata li tqarreb il-miljun. Dan minn barra li biżidiet li għandha qudiema l-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund għas servizzi differenti li qed tagħti qed ikun proġettat li l-ispiża globali għal din is-sena biex tlaħħaq mad-domanda ta' min jirrikorri għall-għajnuna minn għandha se tqarreb id-9 miljun euro. Matul dawn il-5 snin li l-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca tiġi Londra biex iżżur kemm sptarijiet u anke pazjenti Maltin illi jitilgħu hawn għall-kura hija dejjem iżżur sptarijiet ġodda anke bil-possibilità illi fihom jibdew jiġu pazjenti Maltin għall-kura. Fosthom dan ta' Warajja li joffri kura speċjalizzata għall-imnieħer, il-widnejn u l-griżmejn. Fl-Isptar Nazzjonali li jispeċjalizza fil-kura u l-kirurġija fil-moħħ, il-President ta' Malta ltaqet mal-konsulent u kirurgu Ludwig Zrinzo li opera anke pazjenti Maltin. Il-professur Zrinzo bħalissa jaħdem ukoll fuq riċerka fil-moħħ biex tingħata għajnuna lil pazjenti li bħalissa m'għandhomx tama ta' fejqan. Qed nieħdu ħafna interess f'mart mentali issa, mart bħal OCD, Obsessive Compulsive Disorder, kif ukoll mart bħal Tourette's Syndrome. U pubblikajna riċerka li turi biċ-ċar li f'ċertu każi surgery jista' jgħin il dawn in-nies li huma tant affettwati dawn it-tip ta' mart. Il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund din is-sena se tkun għenet ma' 800 persuna bejn pazjenti u qraba li jakkumpanjawhom biex imorru barra l-kura mhux fl-Ingilterra biss imma anke fl-Italja, Sqallija, l-Ġermanja u Spanja.